Il-partit ta' Bernard Grek għandu ħafna xi jirrispondi u għax id-disprati qed jipprova jneħħi l-attenzjoni minn fuqu. Dan kien is-sentiment li joħroġ minn stqarrija tal-Partit Laburista brabta ma' mistoqsijiet li tal-Partit Nazzjonalista qatt fadlilhom xi jwieġbu. L-istqarrija tal-Partit Laburista tirreaġixxi għal stqarrija aktar kmieni l-ġimgħa tal-Partit Nazzjonalista li f'dadija tad-disperament ħareġ jgħid li se jibdew investigazzjonijiet quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi il-PAC. Filwaqt li l-Partit Laburista ma jsib l-ebda oġġezzjoni li ministri tal-Gvern jirrispondu l-mistoqsijiet li jsirulhom, donnu mhux l-istess u tal-fehma il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista appoġġa numru ta' mistoqsijiet li għalihom il-Partit ta' Grek qed jirrifjuta li jwieġeb. Dawn il-mistoqsijiet jivarjaw fuq bosta livelli u jimplikaw lil bosta esponenti fih dan il-PN, inkluż fil-konfront ta' Roberta Mezzola, fejn il-Partit Laburista staqsa għalkemm il-darba jew l-uffiċċju tagħha talbu biex Kurt Rizzo jkun is-security magħha u għaliex baqgħet muta quddiem l-akkużi li qed jaffaċċja l-istess uffiċjal tal-Pulizija. Il-Partit Laburista kompla jistaqsi fuq l-istorja vera dwar is-60,000 f'taxxi li Bernard Grek inqabad jevadi, x'inhi relazzjoni bejn Carola Aquilina u Jason Azzoppardi wara li dan l-aħħar saru ħbieb wara li Azzoppardi qajjar lil Aquilina b'Buġarrun u jekk Carmen Mifsud Bonnici, Chris Sajt u Mario De Marco jistgħu jispjegaw għaliex qatt ma rritornaw iż-żieda kollha li ħadu fl-onorarja ta' żmien Gonzi PN. Minn barek, il-Partit Laburista staqsa wkoll għaliex tal-PN li tanti jsejħu għar-riżenji minn filgħodu sa filgħaxija ħarġuhom tant ta' rappreżentant tagħhom fuq il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni u xed jwaqqaf lil Bernard Grek milli jieħu azzjoni kontra Tony Bezzina li jitħallas u ma jmurx għax-xogħol. Anka Grek innifsu ġie mistoqsi jgħid kif qed jiġi mqabbad mill-fazzjoni estremista dwar x'għandu x'jagħmel u x'jgħid. Fazzjoni li tiddetta x'jiġri wara l-bibien tad-Dar Ċentrali. L-istqarrija temmet tgħid li tal-PN fadlilhom ħafna aktar xi jwieġbu.